Qegħdin hawnhekk fuq il-proġett ta' Xattirris, proġett li suppost kellu jkun lest sa Marzu 2012. Illum li dħalna fix-xahar ta' April kif tistgħu taraw warajna dawn il-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol li għadhom għaddejjin fuq dan il-proġett. F'mistoqsija parlamentari li wieġeb il-Ministru responsabbli minn dawn ix-xogħlijiet qal li jekk il-proġett mhux ser ikun qed jitlesta fil-ħin eżattament kif diġà għedna sa Marzu 2012 ser ikunu qegħdin jidħlu fis-seħħ numru ta' penali. Ix-xogħlijiet f'Xattirris bħal bqija tax-xogħlijiet marbuta mal-proġett ta' Baċir numru 1 huma mdawra b'dati ta' tlestija li qatt ma nżammu. Ix-xogħlijiet f'Xattirris kellhom jibdew f'April tal-2010, iżda spiċċaw bdew xhur wara minħabba dawk li l-Gvern qed isejjaħ bħala problemi kbar fil-proċess ta' ġudikazzjoni li ħafna iżjed fit-tul minn dak previst. Meta kienet jirrispondi mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Chris Saġus, il-Ministru Austin Gatt ikkonferma li x-xogħlijiet kellhom jitlestew fi żmien sena, jiġifieri fl-aħħar tal-2011. Fit-13 ta' Frar li għadda, meta x-xogħol f'Xattirris suppost kien ilu lest tal-aktar minn xarejn, il-Ministru Gatt iżda ħabbar data ġdida meta suppost kellhom ikunu lesti dawn ix-xogħlijiet. Id-data l-ġdida kienet l-aħħar ta' Marzu. Minkejja li x-xahar ta' Marzu issa ilu li għadda jumejn, ix-xogħlijiet f'Xattirris għadhom għaddejjin. Dan id-dewmien qed ikompli jżid l-inkonvenjent tar-residenti, għas-sidien tan-negozji u għat-turisti li jżuru l-inħawi.